Il-politika f'Malta dejjem kienet ikkaratterizzata minn żewġ partiti kbar li jkompetu bejnietom għal fiduċja tal-poplu. F'dawn l-aħħar snin iżda qed naraw fenomenu li għandu jkun ta' tħassib għal kulħadd. Il-Partit Nazzjonalista li kien ilu għal snin twal partit mitmexxija illum jinsab fi kriżi profonda. Dan kien il-qofol tal-messaġġ li wassal Emanuel J. Galea missier is-sieħba Adrian Delija f'kitboħra fil-Malta Independent fil-ħarġa tagħha tal-ħamis. Huwa qal li dak li jinsab jereq fih il-PN mhijiex biss kriżi ta' popolarità jew ta' riżultati elettorali, iżda waħda ta' identità u direzzjoni mqanqla minn konflitt interni li qed jifgawh minn ġewwa. Fl-opinjoni intitolata A Party Strangled from Within, Galea jisħaq li meta wieħed iħares lejn l-aħħar 10 snin jidher li l-PN qisu partit li tilef il-ħila li jikkonvinċi minkejja li kellu diversi ċansijiet biex jerġa' jqum fuq saqaħ. Minflok baqa' juri sinjali ta' djufija b'diskors infarrak, nuqqas ta' viżjoni ċara u qasma kontinwa bejn il-membri tiegħu stess. U qal li din is-sitwazzjoni waslet biex ħafna jinterpretawh bħala partit li tilef il-kuntatt mal-poplu u li sar aktar konxju mill-konflitti interni milli mill-ħtiġijiet tal-pajjiż. Fi kliem Galea fil-PN hemm fenomenu magħruf bħala dak tal-insiders tal-qalba li jispjega parti kbira mill-kriżi. Dawn huma individwi li minkejja li ma jidhrux ħafna fil-pubbliku għandhom influenza qawwija fuq id-deċiżjonijiet u l-għażliet li jieħu l-partit. Minflok ħajħallu spazju għal tmexxija ġdida u ideat friski. Dawn qed iżommu kollox taħt kontroll b'konsegwenza li kull min jipprova joħroġ b'direzzjoni differenti jispiċċa nfixkel. Bekk il-PN ma jistax joħroġ b'messaġġ qawwi u oriġinali għax kull ħaġa tiġi ċensurata, stqarr Emanuel J. Galea. U temm il-kitba tiegħu billi qal li fl-aħħar mill-aħħar il-kriżi tal-PN mhijiex biss problema għal dawk li jidentifikaw irwieħhom mal-partit, iżda waħda nazzjonali għax demokrazija b'saħħitha teħtieġ oppożizzjoni serja, kredibbli u ħabrika.